Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge kellu laqa mal-Prim Ministru tal-Palestina Mohammed Mustafa fil-marġini tal-ewwel laqa għolja ta' dialogu tal-Unjoni Ewropea mal-Awtorità Palestinjana li saret fil-Lussemburgu. It-temi ewlenin f'din il-laqa kienu l-appoġġ ta' Malta li l-kawża Palestinjana, l-aħħar żviluppi fix-xatt tal-Punent u f'Gaza, kif ukoll l-isforzi kontinwi favur il-paċi dejjema bbażata fuq is-soluzzjoni taż-żewġ stati. Id-Deputat Prim Ministru spjega li f'dan iż-żmien delikat u fid-dawl tal-iżviluppi dejjem aktar allarmanti f'Gaza u fix-xatt tal-Punent u importanti li Malta tkompli tisħaq dwar l-appoġġ tagħha lejn il-poplu Palestinjan. Mhux biss il-waqfin mill-ġlied iżda il-mixja lejn is-soluzzjoni taż-żewġ stati dik li dejjem Malta appoġġjat. Biż-żewġ pajjiżi, biż-żewġ stati li jkunu jistgħu jgħixu biss wiċċ xulxin u fis-sigurtà. F'kummenti dwar id-dialogu tal-livell għoli tal-Unjoni Ewropea mal-Awtorità Palestinjana, Dr. Burge ħeġġeġ biex l-Unjoni Ewropea tieħu rwol attiv u koordinat fl-impenn tagħha mal-imsieħba Arab bilan li jkun hemm pjan dwar il-futur ta' Gaza. Fil-Kunsill tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea ġiet diskussa wkoll fost oħrajn il-gwerra fl-Ukrajna.